Ftit xhur wara li Life Sciences Park fetaħ il-bibien tiegħu hemm 23 kumpanija li diġà qegħdin jaħdmu minnu. Dan f'xieda ta' kemm kien ilu jinħass il-bżonn ta' faċilità kompluta li tilqa' fiha proġetti xjentifiċi f'pajjiżna. Fehem proġetti li jvarjaw minn dawk mediċi sa bioinformatiċi u li permezz tagħhom jistgħu jsiru avvanzi xjentifiċi f'Malta stess. Proġetti marbuta ma' servizzi finanzjari, farmaceutika, taħriġ u edukazzjoni huma wkoll fost is-setturi li qed isir xogħol fuqhom minn dan il-post. Il-Life Sciences Park kien żviluppat permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Malta Enterprise, l-Università u l-Isptar Mater Dei, kif spjega aħjar il-kap eżekuttiv tal-Life Sciences Park Joe Samut. Huwa riżultat ta' il-viżjoni li kellna biex ngħidu sma' hekk irriduh dal-prodott għax nemmnu illi issa apart il-fabbriki u apart il-manufattura irrid ikun hemm anke riċerka u żvilupp. U r-riżultat huwa tajjeb, ġifieri l-interess mill-ewwel kien qiegħed hemm. Bi-23 kumpanija żjed minn nofs l-ispazju ta' 7,000 metru kwadru huwa diġà okkupat. Permezz ta' dan il-bini xjentisti u riċerkaturi se jkunu jistgħu jaqsmu l-idea tagħhom bilan li jitjieb il-prodott finali. Aħna se ngħidu illi jissinerġizzaw, li jaħdmu flimkien, bl-Ingliż jgħidu to cluster together. Meta jidħollok anke kumpaniji lokali, kumpaniji barranin jiġu Malta għandhom bżonn ċertu servizzi, tajjeb li s-servizzi sibuhom taħt saqaf diġà. Ġifieri tinkoraġġihom biex jiġu u dej setup għaw ġew. Fl-istess ħin meta għandhom dak it-tip ta' jkunu qrib xulxin, il-costs, il-timeliness tal-servizz, daw kollha ħajjejnu. Il-Life Sciences Park joffri faċilitajiet ta' laboratorji u għall-uffiċini. Fuq kollox se jservi ta' pjattaforma l tkabbir fir-reputazzjoni tal-kumpaniji żgħar li operaw minn Malta. Nemmen iva li b'din l-effert li qegħdin nagħmlu hawnhekk fejn aħna qed inġibu dawn in-nies flimkien u jkollaboraw flimkien, għandna ċans tajjeb illi jidħlu fis-suq internazzjonali. Illum m'għadix logħba biss għall-kbar, just il-kumpaniji l-kbar jista' jkunu kumpanija żgħira illi tmur tajjeb li mbagħad eventualment kumpanija kbira tajt isma' jien lest nixtru dak il-prodotti. Flimkien ma' dawk li diġà bdew ħidmithom fil-ġimgħat li ġejjin, mistennija jingħaqdu kumpaniji oħra li jkomplu jagħmlu dan il-post wieħed iktar ħaj.